15 ta' Ġunju, Santa Ġermana Cousin. Għexet bejn l-1579 u l-1601. Missier Ġermana Laurent Cousin kien ħaddim fqir minn Pivrig fi Franza. Omma Marie mietet ftit wara it-twelid ta' binta. Ġermana twildet b'diżabbiltà u marradija u ida il-leminija imsawra ħażin u paralitika. Kienet tmur tira in-naġ. Missiera li flok imħabba kellu avverżjoni għalija reġa' iżżewweġ u din it-tieni mara tiegħu ukoll xejn ma kienet iġġiba lil Ġermana, anzi kienet taħqara u lanqas biss ma kienet tħalliha tersaq lejn ulieda avolja kienet tħobbhom. Kienet iġġela torqod fl-istalla jew taħt it-taraġġ fuq gozz skuk ta' dwieli. Skola ma kienx taf, iżda Alla għanija paċenzja sopranaturali u bimħabba li bija kienet taqsam mat-tallaba il-bċejjeġ sar tal-ħobs li kienet taqla. Kienet dejjem bil-kuruna ta' Rużarju f'idejha u titlob lil Alla iħarsilha il-merħla sakemm kienet tmur tisma' il-quddiesa ta' kuljum u Alla kien tassew iħarisomla għax qatt ma sabet naġa waħda nieqsa minkejja l-għad kbir tal-pub li kien hemm f'dawk l-inħawi. Matul is-sigħat li kienet tgħaddi tira n-naġ hija talmet tant ħwejjeġ fit-talb li kienet kapaċi tiġbor it-tfal tar-raħal u tkellimhom fuq Alla. Il-ġirien bil-mod għarfu l-qdusija tagħha u ftit qabel mewta li ġrat meta kellha 22 sena il-familja tagħha bdiet titratta tajjeb. Il-ħafna mirakli li saru fuq qabara taw bidu għal proċessjoni ta' kull sena lejn il-Knisja ta' Bibrak. Nistgħu ngħidu kważi li fil-ħajja ta' Ġermana Cousin l-istorja ta' Cinderella tieħu l-ħajja ma tibqax leġġenda. Din it-tifla msejkna li spiċċat waħedha bla ħadd iħobba, anzi immaltrattawha, skopriet li fil-fatt kien hemm xi ħadd li qatt ma telaqa waħedha, dan hu l-mulej li kien jieħu ħsieba u anki tal-merħla tagħha sakemm tieħu sehem fil-quddies. Għexet miegħu u għalih, tkellmet u fetħet qalba miegħu u għallima taħfer u tiskuża u kabbara fil-paċenzja u għamilha qaddisa. U wassala biex taħseb frott id-batija li ġarbet hawn fis-sema pajjiża fejn ħejjilha il-premju tal-ġusti. Kemm għandha raġun Santa Teresa ta' Avila tajt min għandu l-Alla ma jonqsu xejn, Alla waħdu kollox. X'post għandu Alla fil-qalb u fil-ħajja tiegħek? Kemm tfittex li tkun miegħu fit-talb ħalli ssir tafu iżjed? Qed tħallih ikabbar fik is-sabar u l-paċenzja, ħalli inti tgħaddi minn xi tgħaddi b'dan il-wied ta' dmuħ ma taqtax qalbek. Ġesu jixtieq ikun l-aqwa ħabib tiegħek. Ħbiberija bħal din hi bbażata fuq l-imħabba ta' Alla għalina u fuq il-fidi tagħna fih f'ibnu. Ġesu stqar, Alla tant ħabb lid-dinja li ta' l-liben u niġenu tiegħu biex kull min jemmen fih ma jinqeridx imma jkollu l-ħajja ta' dejjem. Ġwanni kapitlu 3 vers 16. Hemm ħafna eżempji ta' dawk li kellhom relazzjoni mill-qrib ma' Ġesu. Il-ħbiberiji jsiru aktar profondi meta teżisti komunikazzjoni tajba. Illum in-nies il-ħin kollu jużaw l-internet u jibatu messaġġi bil-mobile. Imma dan kif jitqabbel mal-komunikazzjoni tagħna mal-aqwa ħabib tagħna Ġesu? Tgħiduli bit-talb, imma kemm spiss nieħdu l-inizjattiva biex nitkellmu miegħu u nikkonsultawh fit-talb. X'jista' jgħinna jekk insibuha diffiċli biex niftħu qlubna ma' missierna tas-sema? Santa Ġermana Cousin ma sabitix diffiċli tiftaħ qalba ma' Ġesu u tirċievi l-faraġġ minn għandu. Xi drabi imma issib nies li għalihom mhux faċli li jiftħu qlubhom u jesprimu l-emozzjonijiet profondi tagħhom. Madankollu
Dak hu li jridna nagħmlu Ġesu fit-talb. Anki jekk insibuha li espressjonijiet mill-qalb bħal dawn ikunu diffiċli biex nespruhom bil-kliem. Maħniex mingħajr għajnuna. Pawlu kiteb lill-insara f'Ruma. Il-problema hi li ma nafux għal xiex għandna nitolbu kif hemm bżonn li nagħmlu, imma l-Ispirtu nnifsu jitlob bil-ħniena għalina bi qrib li ma jitnissilx. Iżda dak li jfittex fil-qlub jaf x'inhi t-tifsira tal-Ispirtu, għax dan qed jitlob bil-ħniena f'armonija mal-Alla għall-Qaddisin. Rumani kapitlu 8 vers 26 sa 27. Il-meditazzjoni fuq il-kliem tal-Kotba Mqazza bħal Ġob, Salmi, Proverbi u oħrajn jgħinuna nesprimu is-sentimenti l-aktar ġewwinin tagħna lejn Ġesu. Il-mulej għandu kliem ta' kuraġġ għalina ta' faraġ. Pawlu fil-Filippin kapitlu 4 vers 6 sa 9 jgħidilna: Tħabbtu raskom f'xejn, fit-talb kollu tagħkom itolbu u uru lil Alla xi jkollkom bżonn u s-soħħaj u s-slim ta' Alla, slim li jgħaddi kull moħħ ma jista' jifhem, iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Mill-bqija ħuti f'dan għandkom taħsbu, f'kull ma hu vera, f'kull ma hu xieraq, f'kull ma hu ġust, f'kull ma hu safi, f'kull ma jiġbed l-imħabba, f'kull ma jistħoqlu il-ġieħ, f'kull ma hu virtu, f'kull ma ħaqqu t-tifħir, f'dan kollu qażbu u Alla taslim ikun magħkom. Komunikazzjoni bil-miftuħ bħal din mal-aqwa ħabib tagħna, żgur li tfarraġna u tikkunslana, jalla dejjem nogħżu il-paċi ta' Alla li ma titqabbel ma' xejn u li tassew tassess lil qlubna u l-qawwa mentali tagħna. It-talb. Kif issaħħaħ il-ħbiberija tagħna ma' Alla? It-talb jgħinna nikkultivaw ħbiberija ma' Ġesu. Għalhekk ejjew nitolbu bla waqfin kif jgħidilna San Pawl. Jalla intu koll bħal Santa Ġermana issaħħaħ ir-relazzjoni prezzjuża tiegħek ma' Ġesu u qatt ma tnaqqas mid-determinazzjoni tiegħek biex iġġib lil ħajtek fi qbil ma' dak li jrid minnek hu. U tinsa qatt twarrab ħin ta' kwalità biex fih timmedita fuq il-barkiet li tgawdi għax il-mulej u verament missierna u l-ħabib tagħna. Talba. O mulej Alla tagħna u l-akbar ħabib, insabbart lil Santa Ġermana fin-niket tagħha hekk li hija sabet fik lejxin u t-tama waħdenija tagħha. Għamel li aħna wkoll infittxuk bl-istess ħerqa li fittxitek hi u naslu ninħobbuk anke meta għaddejja minn bosta provi li toffrinna din il-ħajja. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.